Il-kuġina tiegħi għandha biss ftit xhur, però fuq wiċċa u fuq idejha tikollha spiss jisom dbajja, jidher li jsejħulu rash. Din xi ħaġa komuni ħafna fuq it-trabi. Ir-rash huwa komuni ħafna fit-trabi, fil-fatt tagħmel differenza wkoll l-età tat-tarbija. Fuq ftit ġranet tal-ħajja tat-tarbija hemm rashes partikolari, wieħed minnhom komuni ħafna huwa erythema toxicum neonatarum, dan huwa rash. Bisem twilu komplikat minna fil-fatt ma jwassal għal xejn kbir. Dan huma rash żgħir jidher qisu gdin tan-nemus u ħafna drabi l-idea t-tarbija u jitlaq waħdu ġifri fi ftit sigħat jidher u fi ftit sigħat oħra jitlaq. Rashes oħrajn li jkollhom it-tfal ftit wara li jitwildu huwa l-ekni tal-babies, dan huwa kawża ta' ormoni li l-om tkun għaddiet lit-tifel jew tifla tagħha fil-ġuf u dan ukoll ma jkun ġej xejn mit-tarbija peress li jkun ġej mill-om u ovvjament jitlaq waħdu. Però ħafna tfal, speċjalment dan l-aħħar, qed ikollhom ukoll l-ekżema. Din hija ekżema tat trabi li se taffettwa il-wiċċ, iż-żaq, id-dar u xi kultant anke l-idejn u s-saqajn, hija kkawżata minn forma ta' allerġija u din ħsiebha billi nużaw kremi u anke affarijiet oħra. Però fil-fatt din hija waħda mill-iktar raġunijiet għalfejn it-tfal jispiċċaw morru għand it-tabib tat-tfal. Li tarbija jkollha rash hi xi ħaġa komuni. Tant l-istatistika turi li huma ħafna l-ġenituri li jmorru ta' spiss għand il-pedjatra bit-tarbija tagħhom għax ikollhom xi tibdil fil-ġilda. Iżda jista' jkun li dan ir-rash iġorr miegħu xi sintomi li jistgħu jkunu ta' indikazzjoni ta' problemi oħrajn? Iva, xi kultant rashes jistgħu jkunu wkoll ikkawżati minn infezzjonijiet. Rash speċjalment ħmura li tkun qed tinfirex dik tista' tkun infection tal-ġilda, u ovvjament ikun hemm bżonn li naraw it-tabib u jingħataw l-antibiotiċi fil-forma ta' krim jew anki minn sirip jiġifieri mill-ħalq. Però iktar komuni minn hekk jista' jkun li dan ir-rash jekk ħajkun assoċjat ma' xi infection ikun assoċjat ma' virus u dan jista' jkun jidher pjuttost ikraħ għax jibda fil-wiċċ u mbagħad jinfirex mal-ġisem kollu. Però ovvjament ħajkun hemm affarijiet oħrajn ħajkun hemm id-deni, it-tarbija tkun imdejqa u meta naraw xi ħaġa bħal din dejjem importanti ħafna li naraw it-tabib tagħna kien jista' jkun malaj. Mhux kull tip ta' rash jirrikjedi attenzjoni medika. Kundizzjoni tal-ġilda li wieħed tajjeb li jagħti każ tagħha hija l-ekżema. Xi tkun din il-kundizzjoni u kif għandha tiġi ittrattata? L-ekżema hija kundizzjoni fil-ġilda li twassal għal ġilda tkun xotta ħafna, ikun hemm ħafna ħakk, ħafna drabi it-tfal iħokku ħafna u jagħmlu ħafna grif ukoll. Hija ħaġa komuni ħafna u ħafna drabi hija xi ħaġa li tintiret. Jiġifieri jkun hemm xi ħadd mill-ġenituri li jkollu jew l-ekżema hu stess jew kellu l-ekżema meta kienu trabi, hija assoċjata wkoll mal-hay fever u mal-asma, jiġifieri jista' jkun xi ħadd mill-ġenituri kellu xi ħaġa minn dawn fil-passat ukoll. Hemm ħafna kawżi u t-trattament ħafna drabi ħajkun simili, jiġifieri nużaw moisturizer, krim li jkun moisturizer, nużaw affarijiet tal-cotton biex kemm jista' jkun ma nirritawx il-ġilda iktar milli tkun diġà irritata. U jekk ikun hemm flare-ups, jiġifieri il-ġilda tmur għall-nar, nużaw creams li jkun fihom steroid. Għall-kuntrarju ta' x'jaħsbu n-nies dawn huma jaħdmu u ma sejf ħafna, jiġifieri jekk nużawhom kif jindikawna it-tobba tagħna m'għandux ikun hemm problemi. Però il-creams u l-steroids ma jsolvux il-problema għax ħafna drabi il-problema tkun xi forma ta' allerġija f'xi ħaġa li tkun qed tmiss jew tikol. Allura importanti ħafna li jekk din hija xi ħaġa li tkun rikorrenti, importanti li nkellmu tabib biex nippruvaw naraw għalfejn qed jiġri hekk biex nippruvaw nibdluha rather milli nittrattaw sempliċement bil-creams u steroids. Anke l-ġidri r-riħ iwassal biex ikun hemm rash fuq il-ġilda. Il-ġidri r-riħ hija marda komuni fost it-tfal
li tajjeb li nfakru li tittieħed ħafna. Il-ġidri riħ hija infezzjoni li tittieħed ħafna ikkawżata minn virus li jismu varicella. Bħala prekawzjoni illum għaw tilqima u naħseb illi importanti ħafna li nifhmu li prevention is better than cure, jiġifieri jekk nistgħu nużaw din it-tilqima, nistgħu nevitaw li t-tfal tagħna jispiċċaw jibilgħu dan il-virus. Però jekk fil-fatt ikunu ttieħdu minn mindu jkollok kuntatt mal-virus sakemm joħroġlok jgħaddu bej ġimagħtejn u 3 ġimgħat, ikun hemm id-demi, ikun hemm daqsxejn sola, runny nose, u mbagħad jibdew ħirġin dawn il-ponot li l-ewwel ikunu qishom din tan-nemus. U mbagħad jintlew bl-ilma u mbagħad wara ftit jinxfu u jitqaxxru. Tikka aktar dwar saħtek. Persuna li tiġri b'mod regolari tagħmel tajjeb mhux biss għas-saħħa fiżika tagħha, iżda wkoll għas-saħħa mentali. Dan joħroġ minn studju li sar f'Arizona u li minn scans tal-moħħ ta' grupp ta' atleti jirriżulta li l-attività mentali tagħhom hija fuq l-istess livell ta' min idoqq xi strument mużikali. Jidher li l-attività fiżika tal-ġiri tgħin biex jiżviluppaw ħiliet bħal sens ta' spazju, livell għoli ta' attenzjoni u żvilupp akbar ta' sensi. Ir-riċerka issa qed tiġi estiża anke għal sport ieħor bħal ġinnastika, il-golf u t-tennis. Li jidher li minħabba l-importanza li wieħed ikun koordinat f'dawn l-isport, il-moħħ tal-persuni involuti wkoll iseħħ fih żvilupp kbir. Tikka aktar dwar saħtek għada.